Il-Prim Ministru Robert Abela flimkien mal-amministrazzjoni tal-Partit Laburista żaru l-5 edizzjoni ta' Playcon fl-MFCC f'Taqali. Il-ħolma li bdiet 5 snin ilu l saret realtà b'Expo ewlenija għal video games u l-esports f'Malta li kull sena qed tkompli tiġbed interess kbir, tant li din is-sena kienet tinkludi madwar 70 esebitur waqt li attendew madwar 25,000 persuna. Il-Prim Ministru nota kif dan l-avveniment qed isaħħaħ il-valur ta' dawn in-niċeċ ekonomiċi ġodda waqt li nħolqu aktar karriri ta' kwalità. Id-deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit Laburista Eliksa Ġus-Saliba saħaq dwar l-importanza ta' din l-Expo b'mod partikolari għall-ekonomija ta' pajjiżna. Niċċa ekonomika ġdida li rnexxielu joħloq Gvern Laburista matul dawn l-aħħar snin, fejn permezz ta' din l-industrija ġdida, l-industrija tal-gaming, qed jirnexxielna noħolqu opportunitajiet ta' xogħol ta' kwalità għaż-żgħażagħ għall-istudenti li għadhom ħirġin mill-Lemkas mill-Università. Pereżempju warajna din naraw il-kumpanija Envil, li hija kumpanija li twieldet ġo Kamra tas-Sodda ta' żewġ żgħażagħ Maltin illi llum saret waħda mill-ikbar kumpaniji f'din l-industrija illi għadha taħdem ġewwa pajjiżna b'revenue illi ilaħħaq madwar 7 miljun euro f'xahar wieħed biss. Intant din il-Kamra tal-Aħbarijiet tkellmet ukoll ma' Julian Farrugia, wieħed mill-imħuħ wara Anvil Game Studios, fejn wassal messaġġ b'saħħtu favur l-investiment fl-startups. Dan huwa l-suċċess tagħna, però nixtiequ li jkun hawn iktar Maltin li jagħmlu suċċess bħal tagħna ħalli nkabru din l-ekonomija tal-video game development f'Malta. Minnaħa tiegħu Kirsten James Kirkop li wieħed mid-diretturi u parti mit-tim tal-organizzaturi ta' Playcon innota kif min sena l-oħra Playcon qed tikber fil-popolarità. Għaw ammont kbir ta' nies, ġifieri qed naraw li żidna mis-sena l-oħra, żgur mhux forsi. Anka bħala ammont ta' eżibituri, dis-sena għandna ma' 70 eżibituri li tajjeb li nsemmu 18 minnhom huma video game studios illi daw qed jiġu jeżibixxu il-logħ tagħhom.